Nilqawkom mana ġewwa River of Love. Illum hija service speċjali naqa' differenti minn tas-soltu, però għal dawk kollha li intom tiġu hawnhekk, dawk kollha seguna tafu li service ikun naqra differenti kull service. Però ħanaqralkom skrittura waħda qabel ma ħankantaw flimkien diska li hija t-tema ta' dak li nitkellem fuqu. Hija diska sabiħa immens, ikantawha bosta gospel singers u ministeri madwar id-dinja u naħseb hija l-ewwel darba li ħad tiġi imdaqqa fostna hawnhekk. Ħanaqralkom mit-tieni Korintin. Mit-tieni Korintin kapitlu 1. Għal dawk kollha li intom qegħdin fid-djarkom issegwuna, aħna hawnhekk minn ftit ieħor naqbdu nisfnu, nfaħru lil Mulej fis-sfin bħalma dejn l-Iskrittura fis-Salmi 149 u 150 u fit-tieni Korintin kapitlu 1 tajtek, isimgħuni sew. Fit-tieni Korintin kapitlu 1 vers 17. Tassew daqskemm tassew u fidil Alla. Il-kelma tagħna lilkom ma kienx iva u le. Liben Alla Ġesu Kristu li xandarnilkom aħna jiena Silvanju u Timotju ma kienx, isimgħu sewwa, ma kienx iva u le, ġifieri meta ġejt inxandrilkom jiena, Pawlu qed jgħid, meta ġejt inxandrilkom il-Vanġelu u meta ġejt inxandrilkom il-wedit Alla, ma kontx qed inxandar bid-dubju, kont ċar. Iva! Għal wedit Alla, isimgħuha. Ġifieri dak li Alla wedek għallek Ġesu Iva. Fih kien hemm l-Iva. Weħida. Għax fih il-wedit ta' Alla, fih, fi Kristu, il-wedit ta' Alla kollha saru Iva. X'jiġifieri? Jiġifieri jekk inti Mulej għedlu fejjaqni Mulej, il-Mulej għallek Iva. Mulej jaħlisni mid-droga, għal-Mulej għallek Iva. Mulej jaħlisni minn din il-ħakma tal-pornografija tad-dnub tan-nuqqas maħfra, il-Mulej għallek Iva. U l-poplu tal-Alla qal Amen. Halleluja. Jekk inti qed titolbu Mulej għatini promozzjoni għax mhux qed inlaħaq mal-ħajja, il-Mulej qed jgħidlek Iva. Are you ready to sing this to the Lord? Hallelujah, music. Hallelujah. Gloria lil Mulej. Hallelujah. Come on, child. Oh, Pawlu lil Mulej. Say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. I'm not worried about a thing, 'cause I know you are guiding me. When you lead me, Lord, I will go. I have no fear, 'cause I know who's in control. There's no limit to what you can do, 'cause it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. Now watch now. You're almighty and all powerful, and it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. When Jesus say yes, nobody can say no. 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 I'm not worried about a thing, 'cause Brother I know Stanley, you come here, are come, brother, come. guiding me. When you lead me, Lord, I will go. I have no fear, 'cause I know who's in control. There's no limit to what you can do, 'cause it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. Now watch now. You're almighty and all powerful. Follow It all Stanley. belongs to you.
can say no. When Jesus say yes, nobody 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 can say no. Oh yes, hallelujah. Jekk il-mula jgħidlek li per-messaġġi tijak tiegħu inti fejja inti xtajdlu. Amen. Għax il-mula jgħid amen hija lik, hallelujah. Hallelujah. Now that was just the warming up. Let's just xud minnkom għadkom naqra tridu naqra żejt tal-Ispirtu Santu fikom ejja. Hallelujah. Mela, DJ please, ollilhom il-bidu erġa'. Għaxawna nies qed inħelsu, qed ikollhom deliverance, mass deliverance palissa. Qed inħelsu mir-reliġjon. Come on everybody. Thank you brother Ryan and Kezia. Come on, sing it to Jesus. Wait a minute. When Jesus say yes, nobody can say no. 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 I'm not worried about a thing, 'cause I know you are guiding me.
Ġesu għaliva l-missir. U għalle l-demonju. Le għal-mar. Le għas-saħta. Le nuqqas ta' mafra. Le għal-mibeda. Halleluja! Gloria lilek, halleluja! Xut minnkom daklu naka eżerċizzju li qatta mintu f'ħajitkom. Halleluja. All right. Għankomplu bil-kelma tal-mulej issa. Oġbitkom aħwa. Għattu pjaċir. Amen. Infatti, il-menu ta' diski tagħna ħajbdew jitbidlu wkoll. Amen. Skont l-istaġun li nkunu fih. Amen, brother. Kull staġun għandu raġun. Bħalissa l-istaġun huwa il-mulej għalli jgħidilhom li l-wedit tiegħi għalihom huma iva. Dak li wettek huwa iva. La għallek li ħan proteġik għallek hiva. Għal protezzjoni il-mulej għallek hiva. Għal fejqan il-mulej għallek iva. Li tinħeles mid-droga il-mulej għallek iva. Li inti ma jkollok għad tiktar skarzezza u povertà il-mulej għallek iva. Halleluja. Grazzi Ġesu. Ħamorru nerġgħu fl-istess kelma tal-Bibja. Gloria lil-mulej. Grazzi Ġesu. Daqxej differenti kif nibdew mis-soltu, pero I like it. Halleluja. Grazzi Ġesu. It-tfal ovvjament jisaw morru fil-lezzjoni. Dan huwa staġun li qed ngħixu fih li l-mulej qed jgħid lill-Knisja tiegħu. Itla iktar fil-oli. Il-kelmiet li smajna minant il-mulej dal-axħar ġimgħa tlieta hija li l-għadu jiġi biex jiġbdek l-isfel. Oqgħod attent minn kumpanija li waqat jew li d-demonju jibgħatlek biex jiġbdek l-isfel u jwaqqak. Il-mulej dejjem jibni l-poplu tiegħu, dejjem joll il-poplu tiegħu. U l-mulej dejjem anke jekk iċanfrek il-mulej xorta jtik kelma ta' kuraġġ. Għax il-mulej jista' jċanfrek bimħabba li xorta jibnik. Alleluja. Ladu le. Ladu jekk ladu jirrabja miegħek jew tisimgħu iċanfrek, ladu biex ikissrek jikkundannak u jwaqqak ħażin. Bħalma jtgħid il-proverbju Malti. Il-q milli kollha tik. Amen. L-ewwel it-tieni Korintin kapitlu 2 ħanerġa' naqrah issa li kkalmajtu daqsxejn. Halleluja. Huwa żmien li l-poplu tal-mulej jidħol fil-wirt tiegħu. Aħwa. Huwa żmien li inti tidħol fil-wirt li Alla għandu għalik. Let's pray in the Holy Ghost right now. Pray in the Holy Ghost right now. Shabra koso ko manakata. Rahasima ko proto kimena katriata sata bokoto. Zebra mano kobro noma katria simbala do koboka. Rosh libeki araba sindala boko. Tell them how much I love them. The Spirit of God is saying. Għajdilhom kemm jiena inħobbhom. U l-Ispirtu tal-mulej tifakkarni fi ktib tal-Apokalissi kapitlu 12 vers 12 fejn l-Iskrittura tajt li x-xitan niżel fuq l-art b'korla kbira. Ladu jobodok. Ladu jobodok. Alla lilek immarkak bl-Ispirtu Santu. Però x-xitan ukoll immarkak. Għax poġġajnejh fuqek biex jipprova jiġbdek, ikkisrek u jfarkek u jizvijak mis-sejħa tiegħek. Moħħok hemm. Għal dawk li jridu jisimgħu fuq dik it-tema, jisimgħu l-messaġġ tal-erba li għaddew. Żomm għajnejk fuq Ġesu. Amen.
kull test li tgħaddi minnu, kulħadd jgħidha di warajja, kull test li tgħaddi minnu, Alla qed jarbilli qalbi. You need to write it down, għamilha fuq poster, għamilha gwarniċ u poġġiha fuq sodda fejn torqod fuqha. U jekk xi darba ma tobdijiex taqa' fuq rasek. Imma vera, kull test li inti u jiena ngħaddu minnu, Alla jkun qed jarbillek qalbek. U qalbek tiġi misjuba pura qudiem il-mulej. U safja. Tibqa pura. Fit-tieni Korintin kapitlu 1, vers 17. Pawlo qed jitkellem il-Knisja ta' Korintu. Pawlo waħda mill-affarijiet li kienu ħobb jagħmel, apparti li kien imur jevanġelizza u kien iwaqqaf u jestabilixxi knejjes, imma Pawlu dejjem kien jieħu pjaċir li jerġa' jmur jibni l dawk il-knejjes li jkun mar jibni. Jiġifieri jerġa' jmur jerġa' jdurhom, iżurhom biex jerġa' jinkoraġġihom, biex jerġa' jistabbilixxihom f'min huma fi Kristu. Jekk hemm battalja kontra ruħek, jekk hemm battalja kontra tiegħek li għaddejja bħalissa anke sa stess li inti qiegħu, hija l-identità tiegħek fi Kristu. Il-problema tad-dinja taf x'inhi? Identity crisis. Ħares fejn trid, fil-politika, fl-edukazzjoni, fir-rem ta' finanzi. L-kriżi ta' identità. Meta inti ma tafx l-identità tiegħek fil-kreatur tiegħek u fil-feddej tiegħek, inti qed tipprova timli ħajtek b'xi ħaġa oħra, bl-approval ta' xi ħadd ieħor, xjejt ħadd ieħor fuq hekk. F'isem Kristu llejla dik titkisser. Għax jekk Ġesu qal iva, inti għandek tgħid amen. Jekk Ġesu qallek jien inħobbok, ma tagħmel l-ebda differenza min jobodni. Jekk Alla qallek inti mbirek, ma tagħmel l-ebda differenza min qallek li inti misħut. Jekk Alla qallek inti jien għażiltek, ma tagħmel l-ebda differenza min irriġettak. Jekk Alla qallek jien għadliktek, ma tagħmel l-ebda differenza min qallek jien ma nemminx fik. Halleluja. Għax la Alla qala Ġesu qal iva u inti għandek tgħidlu amen. Halleluja. Amen. Meta dan is-separju jingħalaq, din li tissejjaħ il-ħajja, ħadd ma ħajder quddiem ħadd, kollha ħajdru quddiem Alla. Mela jiena u inti qegħdin fi triq ta' preparazzjoni għal dik il-jum. Meta nidru quddiem il-mulej, illum dalgħodu kelli meeting ma' 4 pastors li huma tal-istess fema, li istess twemmin bħal tagħna, bibliku, pentekostali, karizmatiku, kelma tal-fidi, profetiku, apostoliku, bibliku. Mhux biċċa mill-Bibja, il-Bibja sħiħa. Sewwa, waħda mill-affarijiet li ġiet diskussa hija kemm importanti li aħna nibqgħu imħawlin u aħna nibqgħu iffukati fuq dak il-mulej sejħilna. Aħna jiena minix imsejjaħ biex inkun il-pulizija tal-pastors l-oħra ta' Malta. Hemm minnhom li nemmen li mhumiex minn Alla ma dak jara Alla mhux jien. Hemm minnhom li nemmen li qegħdin qed jiżbaljaw ma dak jara Alla mhux jien. Hemm aħwa li nemmen li qed jiżbaljaw, hemm bħalma tkellimna l-erba' semmejna li hemm profeti folots, hemm apostli folots, hemm allima folots, hemm aħwa folots. Imma la jeżisti l-fals sinjal jeżisti l-ġenwin, inti ħares lejn il-ġenwin. Amen. Imma laqas jkun inti ħares lejn Kristu. Għax inti lilu tittati renna kont quddiem u tittider. Jiena mhux ħammur quddiem xi dalla xi darba u ħajjej li xidilek minn pastor Zeppi whatever. Amen. Mela inti żomm għajnejk fuq Kristu. Amen. Għamilha ma' dawk li jkabbruk, isaħħuk, jibnuk, jinkoraġġuk. Jekk tibżax mhux qed ngħidlek għax jiġifieri ħadd ma jista' jgħidlek kelma biex jiġbidlek naqra attenzjoni, dak tajjeb ukoll. Sewwa meta jkollok xi ħadd li jħobbok u taf li qed jgħidulek b'imħabba u għax jixtiequlek il-ġid, ismagħha dik il-kelma. Imma żomm kumpanija
din hija kelma tal-Mulej ukoll għalikom. Għażu l-kumpanija tagħkom. Għażel il-kumpanija tiegħek aħwa. Aħna fil-Malti għandna proverbi jgħidlek ma min rajtek xebaħtek. Ma min tagħmilha int? Ma nies li jibnuk, li jibnu lill-aħwa, jew ma nies li jkissruk, jiġibuk l-isfel, jwaqqawk jew u jippruvaw jkissru l-oħrajn. Għamela ma nies li jħobbu lill-Alla vera bqal pura mhux bil-paroli biss. Dak ma jfissirx li ma jiżbaljawx għax jiżbalja kulħadd. Imma inti tista' tkun qed tiżbalja u qalbek xorta tibqa' pura. Tafu dej? Tafuha? Imma inti tista' tkun qed tiżbalja ma qalbek hija ħadra. Għax fil-Bibbja għandek nies Alla li kollha żbaljaw. Imma la qalbhom baqgħet pura Alla ħadem magħhom. U xorta poġġihom fuq it-triq tas-sewwa. Amen. Imma Pawlu apparti li kien jistabilixxi knejjes, jevanġelizza, jġib in-nies fis-saltna, kienu ħobb imur u jdur dawn il-knejjes biex iwettaqhom, jistabbilixxihom fl-identità tagħhom fi Kristu. U hawnhekk jgħid dan il-Knisja, meta ddeċidejna li nagħmlu dan, jaqgħu għamilna hekk bla ħsieb, jaqgħu dan li niddeċiedi, dak li niddeċiedi għall-interessi ta' din il-dinja, b'mod li jkun hemm fija iva u l-ele, ġifieri nkun qed nilab fi kliem, ġifieri dak li qed ifisser. Fl-istess ħin tassew daqskemm tassewwa fidil Alla. Kulħadd jgħid Alla huwa fidil. Alla huwa fidil lejja. Anke jekk ma nibqax fidil, il-Mulej jibqa' fidil lejja. Aħwa, l-aħwa jabbandonawk, ħbieb jabbandonawk, Alla jibqa' fidil u ma jabbandonak aħar. Halleluja. Inkoraġġi ruħek. Però isimgħuni, anka dawk li jabbandonawk u anka dawk li jiġu kontra tiegħek, Alla ippermetta li jsirek biex tissaħħaħ u tinbena int stess. Thank you, brother. Bis-serjetà ngħidlek, bħalma der Golija der biex jibni lil David. Halleluja. Bis-serjetà. Kull għadu li tella rasu, Alla tellaw biex il-persuna tella aktar tiddi. Bis-serjetà. Jekk inti tallaw, jekk inti qalbek pura, mhux li ma tiżbaljax għax kulħadd tiżbalja, imma jekk inti qalbek safja u pura quddiem Alla, ħares lejla dewwa tiegħek jgħidhom thank you for existing. Kemm hu tassewwa fidil Alla. Il-kelma tagħna lilkom ma kienitx iva u le. Jiġifieri konna konsistenti. Li bentalla Ġesu Kristu li xandarnilkom aħna, jiena u Silvanju u Timotju ma kienx iva u le, imma fih kien hemm l-iva. Jiġifieri pratikament jiġifieri dak kollu li għednilkom li għandkom bħala wirtakom fi Kristu u għaddejjem tiegħek u għaddejjem iva. M'għandekx għalfejn illum taqra, llum Alla tgħidlek illum irid infejqek, imma l-għada jgħidlek min iżgur. Għada ħarġa jgħidlek irid infejqek. Għada ħarġa irid infejqek. Ġifieri inti m'għandekx għalfejn tiddubita fejn jidħlu l-wedit talla. Dal-aħħar waqt irid inkompli nitkellem fuqu, tkellimna fuq il-patt. Inti meta ngħidu wedit isfisser sar patt x'imkien. Jiena tajt wedit il-Marti għax sar patt ta' żwieġ. Sewwa, suppost bħala aħwa wkoll għandna patt believe it or not, imma ħafna ma jirrealizzaw jiġdi. Allura hemm patt li jekk jiena vera ħuk fi Kristu jiena nieħu ħsiebek u inti tieħu ħsieb lili. Amen. Maladu jipprova jqajjem u jipprova jammat, jipprova jdallam l-imħuħ. U ħafna drabi jirnexxielu, però ġielu ma jirnexxilux, u ħafna drabi ma jirnexxilux gol. Grazzi Ġesu. U kien hemm nies li anke ġralhom hekk. Mbagħad il-mulejthom il-grazzja li jaraw ikollhom l-indiema u jerġgħu lura. U ħafna anke jeżistu anke ġewwa River of Love. Grazzi Ġesu. Għax il-mulej ma jabbandonak qal. Il-mulej ma jabbandonak qal. Il-mulej dejjem irid jibnik. Daħħala fil-kull kurutur ta' moħħok. Il-mulej dejjem irid jibnik. Anke jekk tobgħodu jrid jibnik, believe it or not. Aħseb wara tgħidlu qabba miżir. Amen. Il-mulej dejjem irid jibnik. U jekk inti jibnu u għandek id-DNA Alla l-missier fik, dejjem fittex li tibni lil ħutek fi Kristu. Hallelujah. Thank you Jesus. Għax fih il-wedit ta' Alla
kollha saru iva. Għalhekk fl-Iskrittura meta naqraw l-ewwel Pietru kapitlu 2 vers 23 ma tgħidlekx għax permezz tal-ġrieħ tiegħu aħna nkunu mfejqa. Tgħidlek għax aħna permezz tal-ġrieħ tiegħu aħna ġejna mfejqa. Aħna fi Kristu mhux ħankunu maħfura, aħna fi Kristu ġejna maħfura. Aħna fi Kristu mhux ħankunu salvati, aħna ġejna salvati. Aħna fi Kristu mhux ħankunu imbirka, Efesin kapitlu 1 vers 3 aħna fi Kristu diġà imberkin b'kull barka spiritwali. U Alla kontinwament jgħajjat mis-sema Alla liben jgħajjat Iva ibni! Tiġatlek Iva binti! U inti għandek tgħidlu Amen, I agree, nemmina, nirċivija. Għalhekk qedtilkom xedilu, qedtilkom meta jiena ngħidilkom xi ħaġa u nirrilisja xi profezija, nirrilisja xi barka, nirrilisja xi dikjarazzjoni ta' barket fuqek, inti ma tqollix hekk. Inti għandek tgħid Amen! Nabada! That's mine! Dik tiegħi! Infatti daw kollha tiegħi. Daw kollha tiegħek, daw il-barkit kollha tiegħek. Amen. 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 When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, no devil can say no. When Jesus says yes, no human can say no. Hallelujah! I'm having fun. I'm preaching for me today. If you don't like my preaching, I like it. Hallelujah. David x'kien jgħid? Jien jinkoraġġi lilu nnifsu fil-muleh. Jinkoraġġi lilu nnifsu fil-muleh. U hekk aħna nagħmlu, int għandek tagħmel. Inkoraġġi lilek nifsek fil-muleh. X'qal il-mulej fija? Fuqi. X'qal il-mulej fuqek? Għalhekk li aħna permezz tiegħu ngħidu l-ammen. Aħwa, se tiġiblu glorja lil Alla? Kemm minnkom tixtiequ ġibu glorja lil Alla? Mhux bil-paroli, bil-verità. Mela jgħid amen. Hekk qed jgħidlek. Tiġiblu glorja lil Alla? Għid amen. So be it. God said it. I believe it. That settles it. Alla jien minta u għedt amen. Hallelujah. Forsi dan mhux messaġġ deep illejla, imma huwa messaġġ li inti tista' tapplikah fil-ħajja tiegħek kuljum. Amen. Hallelujah. Ħafna minnkom għadkom tħarsu lejja, naf li jiena gustus, imma bdew ngħidu amen. Ibda qgħid amen. Ibda qgħid amen. Tiġib glorja lil Alla, qgħid amen. Qed jgħidlek, inti meta tgħid l-amen qed iġġib glorja lil Alla, qed jgħidlek hawn fil-Bibja. Mhux qed nivvinta minn moħħi da. M'hemm bżonn tkun teologu biex tara di. Ara, l-ammen tagħkom hija għall-glorja tal-Alla. Hello. Amen. Grazzi Ġesu. Hallelujah. That's right. Gloria, gloria, gloria. Meta t-tabib, meta kemm hawn minnkom li t-tabib qallek li din il-marda qatt ma tfiq. Għaw ġaħat għallek jekk il-tabib. Dak xqal il-tabib. Xqal Ġesu. Li permezz tal-ġrieħ tiegħu inti kont infejjaq u ġar il-mard kollu tiegħek. Kollu. Din hija l-barka tiegħek. Dan huwa l-weda tiegħek fil-mulej. Jgħid il-mulej fis-Salmi 103 vers 1 sa 5. Jgħidlek u li jfejqek mill-mard kollu tiegħek. Hallelujah! Amen! Aħwa jina u inti għanna informazzjoni li l-akbar tobba ta' dinja mandomx. Bis-serja ta' d-nejdirkom. Jina u inti għanna informazzjoni li ħafna mit-tobba ta' dinja mandomx. Jistaw jkunu tobba fuq it-tobba.
xorta m'għandhomx l-informazzjoni li għandek int. Jekk ovvjament ma jkunx ta' bil-bilju għandu l-arfin ta' Kristu li għandek int. Amen. Jekk l-avukat, jekk inti għand avukat, u għedi l-avukat għedi jgħidlek innaf dan il-kas diffiċli bro, u dan il-kas diffiċli sister. Il-mulej jgħidlek jiena l-avukat tijak, jiena dak li niddefendik. Ma passer isma, jiena vera dak s-sirtu għamilt il-ħmerijiet, senna ftit. Inti trid dak li ħaqek, jog dak li Alla jħenna li. Li kieku kolla kemm aħna nieħdu dak li ħaqna, kieku ħadd m'għandna ċans. Imma għalhekk għandek bżonn il-mulej jaqbes għalik għax huwa l-imħallef ġust. L-imħallef imma ma jaħdimx bil-ġustizzja biss, imma jaħdem bil-ħnina u bil-grazzja. Kemm smajt każijiet ta' nies li pereżempju ħaqhom jinnaf xi multa, jew ħaqhom xi ħabs, jew ħaqhom xi ħaġa, u l-mulej joħroġhom liberi. Kemm rajtu testimonjanzi fuq sidrot pereżempju. Ġieli rajtu testimonjanzi fuq sidrot. Ta' nies li pereżempju jkunu ħajħlu l-ħabs u l-mulej jidħol għalihom u jaqbes għalihom. Issa dawk li forsi xi darba jmorru l-ħabs, make sure you have a prison ministry. Amen. Imma għalhekk Ġesu, isimgħuni hawnhekk ħadd ma tilħat li jikkundanna lilu nnifsu. Imma għalhekk Ġesu jgħidlek ħajsillek skont ma temmen int. Bis-serjetà ngħidilkom aħwa, jien inti ma tistax tirċievi x'nemmen jien. Ħafna Kristjani, mhux ħafna Kristjani kollha l-istess bibjanna. Imma għaliex mhux kulħadd jara l-istess ħaġa? Għaliex ċertu nies jemmnu lil fejqan li mhux għallum? Għaliex ċertu nies li jemmnu lil mamudija tal-Ispirtu Santu mhux għallum? Għaliex ċertu nies jemmnu li il-moviment apostoliku spiċċa ma' 12 l-apostli? Għaliex jemmnu li l-moviment profetiku spiċċa mal-profeti? Mela Kristu skada? Amen. Mhux l-istess Bibja naqraw, imma mhux l-istess revelazzjoni. Għax is-saltna talla dawk li raw il-programm ta' ħabejtek hija bbażata fuq revelazzjoni. Halleluja. Dal-għodu qed nitkellem ma' żewġ pastors ma' erba' propja, mela jiena kont raba wieħed, mela ma' tliet oħra. U qed nitkellmu kif ċertu pastors għandhom revelazzjoni tal-fejqan u tas-saħħa fi Kristu li l-mulej jridna b'saħħitna. Imma mbagħad titkellem ma' pastors oħra u m'għandhom laqqas qatra ta' revelazzjoni fuq fejqan. Mela jekk m'għandux dak ir-revelazzjoni dak il-pastor, kif jista' jgħaddiha lill-kongregazzjoni tiegħu? U jekk jogħġbok jissejħu Pentekostali wkoll. Għalhekk l-ismijiet ma jfissru xejn. Ma jfissru xejn. Kieku hemm ċertu pastors li għandhom revelazzjoni jattakkaw pastors oħrajn. Dik mhux revelazzjoni jekk tkollok, naqra mħabba ta' Kristu. Jekk tibgħod li tafhem li mħabba ta' Kristu, dak żgur qatt ma tmisshom dak l-affarijiet. Imma x'għandhomx? M'għandhomx revelazzjoni tal-qalb tal-Missih. Mela l-qalb tal-Missih ħadd mur tipprova tkisser uħuk. M'għandhomx qalb tal-Missih. Però tħabbix rasek, dawk għamu jiet. Ma taftakarx il-mulej jgħidlek li jiena nipprovdilek għal bżonnijiet kollha Filippin kapitlu 4 vers 13 u mhux skont l-għana tiegħek, mhux skont il-prosperità ta' Malta, skont l-għana tal-glorja tiegħi fi Kristu Ġesu, halleluja. Għalhekk jiena u inti m'għandniex għalfejn noqogħdu nħabblu rasna. Ħanilkom meta jkollkom xi attakk kontra s-saħħa, mhux fittex il-mediċina l-ewwel, mur fittex iskritturi tal-fejqan. Meta jkollok attakk kontra l-biża, mur fittex skritturi fuq il-fidi. Meta jkollok attakk fuq il-finanzi, mur fittex il-skritturi tal-finanzi tal-barkit li Alla wedek bħala mill-lat ta' prosperità biblika. U timbena, u tissaħħaħ. Halleluja. Taf kemm kien irċivu testimonjanzi aħna hawnhekk nies li jiġu u jgħidu li pereżempju kemm inni niġi River of Love, jew kellha kemm inni nobdi il-prinċipji tas-salna fil-finanzi, il-mulej birikni, il-mulej tistaninni, irċivejt dar, irċivejt karozza, irċivejt promotion, kelli dejn, ġim ħallas. Daw jiġu River of Love aħwa, din hija knisja sopranaturali da. Għandna ħajt naturali, imma għandna poplu sopranaturali. Halleluja. Għax għanna Alla sopranaturali. Jekk komok u missirek xi darba qalu lek inti minti tajjeb għal xejn.
Kemm hawn nies li naf li jgħidu li passer il-papa tiegħi qatt ma provani, dejjem jikkritikani, jew il-mama tiegħi abbandonatni, il-mama tiegħi dejjem tgħid li inti ġejt hawnhekk, kellna ħuna hawnhekk partikolari li għadu parti minn din il-Knisja, kien jgħid li ommi kienet tgħid li inti ġejt biżbal, inti hawnhekk qiegħed fid-dinja int ġejt biżbal int kont żejjed. Kif jista' jkun ma jitlax bil-problemi psikoloġiki dal-povru bniedem meta jaf li ommu għaldu omru kollu dejjem tgħidlu int żball u int żejjed. Faċli tħares lej vittma, faċli tħares lej kriminal u fin-natural mal-ewwel inti aħna mal-ewwel kif inħarsu lej xi ħadd li naf jew xi ħadd li arrestat jew mdaħħal il-ħabs jew daħħal xi sptar mentali. Kulħadd faċli ngħidu dawk ejja nibdew naraw bil-qalb tal-missier min xi xadda dik il-persuna. Ħares min xi xadda dik il-persuna. Għax Alla batu għaw river of love, jew bata għaw river of love. Issa mux għed niskuża l-ħazin irriġi d-diljat miegħu. Imma il-persuna tibqa prezzjuża għal mulej u Kristu meta għalija. Halleluja. Amen. Grazzi Ġesu. Grazzi mulej. Għalek jekk inti xi darba missierek għallek li inti ma tiswa ġej, ħanajdlek il-mulejiet jgħidlek li inti prezzjuż, għandek valur, għandek skop, m'intix magħmul biżball li kieku ma rridekx tikkreat, ħadd ma kien jgħid missierek kien jagħmel mommok minn filosofija xorta ma kontx ġej, għax ridtek ġejt. U għax ridtek jeżinjal li inti għandek skop fuq ħajtek immarkad bil-fingerprint talla fuq ħajtek. Għax kultant jgħidu imma aħna mhux għax ġejna għax omna u missierna kemm hawn naf irġielu nisa provaw jagħmlu ma kellhomx u kemm ippruvaw biex ikollhom itfal ma kellhomx, mela tiġix tgħidli għax għamlu stess. Kull min twiled f'din id-dinja Alla kellu pjan divin għalih. U jekk inti qiegħed hawnhekk Alla għandu pjan divin għal ħajtek. Halleluja. U x'jgħidlek x'qallek missierek x'qaltlek ommok f'isem Kristu jitħassar il-lejla u kun naf li inti magħmul fi xbija Alla u Kristu jħares lejk u jgħidlek binti u jgħidlek ibni maħbub aziz. Dak li jgħidlek Ġesu, dak li jgħidlek il-bniedem Alla jgħidlu le. Imma dak li jgħid Alla l-missier fuqek Ġesu jgħidlu amen. Iva hekk. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Meta x-xitan jiġi biex jintimidak, meta x-xitan jiġi biex jbeżżek u jittelfek, meta x-xitan jiġi jibda jipprova jaqtalek qalbek, ftakar xejn il-mulej fik fuqek. Aħwa, il-kelma tax-xitan mhijiex eterna, il-kelma tal-missier hija eterna. Halleluja. U ħantikom parir. Xi kultant in-nies li kisrukom huwa dawk ta' viċin tagħkom. Issa ħanejda minn żewġ lati. Minn lat immedjat għalik għajna mill-modda ommok u missierek. Għax komuni ħafna sfortunatament li l-ommijiet jew missier jew it-tnejn jikkritikaw il-ulidhom. Bħalma ħafna rġieli jikkritikaw il-martom jew ħafna nies jikkritikaw il-żewġhom. Number 1, żomm f'moħħok li l-persuna li qed tagħmelek wis probabbli irċevet l-istess. L-istess persuna li lilek qed tikkritikak 99% ġiet ikkritika laqqas jagħti kasi, laqqas jidħol fil-kamra tiegħu, imma ma jħallinix noqsu b'xejn ta' jitmana u jitla. Dak ir-raġel għax jrid iġib il-paga għalih minn għalih hija xi ħaġa kbira. Fid-dmiel jġib il-paga jekk huwa l-breadwinner. Sewwa, imma mur jgħidlu dak ir-raġel li l-mara u t-tfal għandhom ħafna iktar bżonn minn just ħobs u l-bis. Għandhom bżonn l-affection, għandhom bżonn li jkunu qarma l-papa. Imma kif inti ħatejlu dak ir-raġel hekk, jekk dak ir-raġel ġie mrabbi imwarrab minn missieru u ommu jekk mhux mitfuħ ġa xi closet u jalqulu ħalqu jintimeda. Brothers, il-loġieħ iġib loġieħ sakemm ma' bniedem ma jintaqax ma' Kristu vera. U jekk inti għandek xi ħadd fil-ħajja tiegħek li tiweġġek, speċjalment jekk huma familjari u immedjat, ftakar ma tiweġġek huwa mweġġa'. Issa, dak ma jfissirx inti bil-forsi tkun ħin kollha magħhom, speċjalment jekk ma dejx fl-istess dar. Jekk huma ommi missieri, jekk huma ommi missieri,
Xorta kieku nirrispettom, xorta inħobbhom nitlob għalihom, meta jkolli opportunità inkellmhom fuq Kristu u l-moment li ħajibdew jiġbduni l-isfel, ngħidulhom God bless you daddy, God bless you mommy. Waħda mill-messaġġi, waħda mill-sayings li stess I made up qatt ma smajta, hija di. Sometimes walking in love means walk away. M'għandekx għalfejn tikkritika, m'għandekx għalfejn tattatta, just walk away. And you'll be walking in love. Imxi lem. That's it. Imxi lem. Qabli forsi missierek mhux ħajsmak li hemm, ommok mhux ħatisma' minnek. Itlob il-mulej jibat il-xaħat jgħidilha. Itlob il-mulej li jibat il-xaħat jgħidlu. Għaxina u inti jekk għandna qalb il-missier ma nixtiequ lil ħadd jintilef. Amen. Però xi kultant inti l-inqas wieħed li tista' tmissilhom ħajthom għax hemm il-familjarità. U qabli rawk tikber tagħmel rixma ta' frejjeġ, allura kull ma jisimgħu jiti. Ma jitlob għalihom, kellemhom fuq Kristu, kellemhom fuq il-mulej, u jitlob il-mulej jibatilhom nies li jafu l-mħabba tal-Missija. Ħalli jmissilhom ħajthom, amen. Imma inti proteġġi qalbek u proteġġi widnejk. Għax ovvjament l-ignoranza tagħhom tista' taffettwa lilek ħażin. U l-għadu jużaħħa kontra tiegħek. Be wise. Fl-iskrittura tgħidlek lil min aħna ħanemnu. Ir-rapport ta' min li ħanemnu. Fl-iskrittura tgħid whose report shall we believe? Ir-rapport ta' xejn il-bniedem jew ir-rapport ta' xejn Alla. Millum il-qudiem nixtieqek titgħallem tipprofetizza fuqek innifsek. Xi ġimgħa ilu jew ġimgħa ilu, il-mulej qalli għallimhom kif jipprofetizza fuqhom. Xi tfisser tipprofetizza? Ġifieri ir-rilisja il-wedit Alla fuqek innifsek. Meta jiena fil-għodu nqum, l-ewwel ħaġa li nagħmel dejjem hija grazzi mulej ta' ġurnata ġdida, dan huwa l-jum li għamlu l-mulej fih nifraħ u fih nitenna. Amen. Propjament ngħidha bl-Ingliż. I rejoice in it, I will be glad in it, and I will rejoice in it. Mbagħad ngħid mulej niddedika u nikkonsagra din il-ġurnata lilek. Mbagħad minn hemm il-qudiem kull kelma li toħroġ minn fommi, nipprova nkun konxju li tkun kelma ta' fidi, ta' destin, kelma ta' fejqan, kelma li ħadd il-fuq u kelma li ħatolli l-ħadd li huma madwar il-fuq. Halleluja. Ftakar Ġesu għal prinċipju powerful u għal kemm xutkom minnkom ta' fuqha ħanarakom sorta. Morru Mark 11. Din hija skrittura li il-ministeru minn fejn jiena gradwajt u ġejt ordained u mibawt hija bbażata fuq din l-iskrittura. Mark 11 verse 22. Ġesu wieġeb u qalilhom emnu falla. Tassew ngħidilkom. Jekk xi ħadd jgħid lil din il-muntanja hija l-problema tiegħek, il-challenge tiegħek, is-sitwazzjoni li inti tiffaċċja. Jekk inti lil din il-muntanja jgħidilha intrefa' u nxteħed il-baħar, bla ma joqgħod jitħasseb jew jiddubita f'qalbu imma jemmen li dak li jgħid, jemmen li dak li jgħidu, jemmen li dak li jgħidu, jekk jiena nemmen li dak li ngħid jien li l-problema tiegħi, jekk li l-problema tiegħi li ch-challenge tiegħi dak li ngħid jien nemnu isirli skont ma ngħid jien, mhux skont ma tgħid il-mama. Mux kont ma dajt il-pastor, mux il-pastor, ħejlu laqqa, sta' fatti fil-vera sens għal-kelma. Mux tejt it-sija jew il-kuġina jew tal-grocer jew xambellizzi jew. Ġifiri il-papa jisajlek forsi missirek kien jgħilek klim negattiv. Forsi il-mara kien jgħilek klim negattiv. Forsi tal-boss kien jgħilek klim negattiv. Imma la għalek ħabbix rasek. Mux dak li ħajsek f'ħajtek. Ħajsek f'ħajtek, xtejt Arax, għawa ta' kelmu lej. Ġifiri, ħadd m'għandu kontroll fuq id-destin tiegħek iktar minnek.
Taf xiġri imma ħafna peress li daw il-prinċipji tas-saltna ħafna ma jafux bihom. Per eżempju, d-dadi jgħidlek int minti tajjeb għal xejn. U inti tmur jiena minna tajjeb għal xejn. Mela mhux qed isir għalek id-dadi, qed isir x'hemm int. Inti dak li għalek id-dadi jgħidlu ammen f'qalbek u qed tirrepetih u tiddikjaraħ fuq ħajtek kontinwament. Qed tifhmuha. Imma Alla tana prinċipju fis-saltna li dak li temmen int u tiddikjaraħ f'ommok. Id-dinja kollha tista' tgħidlek no. Ġesu jgħidlek Iva. Amen. Hallelujah. That should set you completely free. Minn dak kollu li qatt qalu fuqek u gidbu fuqek u ħarfu fuqek u li qalulek li mhux ħajnexxilek u li qalulek li mhux ħadd tagħmelek u m'intix ħadd tara l-ħolma tiegħek u li m'intix ħadd fiq. M'għandix għalfejn fi għax tiġa mfejjaq. M'għandix għalfejn iġi maħfur għax tiġa maħfur. Ifhmuni sewwa l-kuntest li qed ngħidu. Jiġifieri, once li Alla qal fuqek u inti tirrepetix għal Alla fuqek, dak ħajseħ. U Ġesu jgħidlu Iva. U inti tgħidlu Amen. Qed tifhmu dan il-messaġġ kemm huwa powerful, sempliċi, però kapaċi inti tista' tatwaħ fil-ħajja tiegħek. Hallelujah. Emnu falla tassew ngħidilkom li jekk xi ħadd jgħid lil din il-muntanja intrefa u nixteħad il-baħar bla ma joqgħod jitħasseb jew jiddubita f'qalbu ma jemmen li dak li jgħid ikun se isirlu żgur. Isirlu żgur. Isirlu żgur. Isirlu żgur. Isirlu żgur. Kemm għandek nies li provaw joqtlu l-ħolma ta' ħajtek. Ġesu għallek jekk inti tiddikjara fuq ħajtek, dak li inti temmen li tixtieq tara f'ħajtek, dak ħajsir żgur, mhux dak li għallek dak li qed tgħid int ħajsir żgur. Halleluja. Din hija l-kelma ta' Ġesu Kristu. Amen. Għalhekk ngħidilkom kull ma titolbu fit-talb tagħkom emnu li tkunu ġa lajtuh. U jiena talkom u meta tkunu waqfin titolbu jekk ikolkom xi ħaġa kontra xi ħadd aħfru biex missierkom ukoll li ofis mewt jaħfrilkom il-ħtiet tagħkom u biex intkom ma tkompqawx imwaħħlin mal-passat imma tkomplu mixjin il fuq taraw il-futur u l-ħolma tagħkom. Halleluja. Jekk aħna naraw stejjer, mhux ħanqaralkom il-passaġġi għax m'għandniex ħin. Imma per eżempju naraw f'Mark kapitlu 25 sa 34. Meta mara kien hemm mara li kellha nixxija tad-demm. X'qalula n-nies ta' madwarha. Ħallih li m'għallem. Itlaq lem għax inti mniġsa. Inti ħad tiġijaw, kif tista' tiġilaw? Itlaq lem, tħarbtux lill m'għallem. Meta Ġesu nduna biha x'qalla. Iva, inti mfejqa. Meta Ġajru l-tifla tiegħu kienet qed tmut. U l-Ġajru qallu Mallem mulej, qallu li tolbok ejja mitti dejk fuq it-tifla tiegħi u t-tifla tiegħi tqum u tfiq. U ġew ħafna mill-qaddejja tiegħu mid-dar tiegħu u qalulu it-tifla tiegħek mietet. Tħabtu x'iktar lill Mallem. Ġesu qallu Ġajru dawk qed jgħidulek hekk. Immin qed ngħidlek it-tifla tiegħek ħad tqum. Jien qed ngħidlek Iva. U inti x'ħadd Ġajru. Amen Lord. Jista' jkollok Malta kollha kontra tiegħek. Jista' jkollok il-kumpanija kollha ta' fejn taħdem kontra tiegħek. Imma jekk taqbad il-Kristu jaqbel miegħek xejn ma jista' jirnexxi kontra tiegħek. Halleluja. Meta kien hemm wieħed lebrus f'Mark kapitlu 1 vers 40 sa 45 u lil Ġesu qallu mulej. Qallu jekk hija rrieda tiegħek. Jekk inti tixtieq, jekk inti din hija rrieda tiegħek fejjaqni. Ġesu qallu u żgur li rrid. Iva. U kun hemm fejjaq. Xi ħaġa interessanti Ġesu qatt ma jgħid le għal ġid. Qatt ma jgħid le għal ġid. Halleluja.
Ġesu xajf f'Ġwan sitta daw kollha li jiġu għandi l-ebda wieħed minnhom jiena ma nirreġetta. Halleluja. Meta Ġesu mar fid-dar ta' Pietru u daħal fid-dar ta' Pietru u l-qaddejja madwar il-mara tiegħu u kellha d-deni. Il-qaddejja u dawk ta' madwara, iċ-ċirkustanzi kollha bdew wersqu le, diffiċli. Ġesu qal, Iva, jien infejqek għax jien permezz tal-ġrieħi tiegħi diġà fejjaqtek u ġarrejt il-mart kollu tiegħek. Meta kien hemm wieħed imxajtan f'Luqa kapitlu 4 u ġie missieru u qallu mallem qallu t-tifel tiegħi ilu jiġi mitturmentat mix-xjaten, ilu jiġi anke ġili l-batnieħ bil-ħbula u bil-ktajjen u jaqtagħhom u anke xi kultant ix-xitan jitfgħu fin-nar. Provajna, ħadd ma rnexxielu jfejqu, imma inti xi tgħid mulej, il-mulej jgħidlu Iva, it-tifel tiegħek ikun meħlus. Halleluja. Grazzi Ġesu. Fi Ġwanni kapitlu 14 morru warawhom malajr dawn. Come praise and worship team. Ġwanni 14 vers 12. Skrittura li nafuha. Tassew ngħidilkom min jemmen fija u wkoll qed jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien u aktar minnhom qed jagħmel għax jinsejjer għand il-missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha. Mela jekk titlob xi ħaġa f'ismi, Ġesu qed iwedek qed jgħidlek ħanejdlek Iva. Wow! Itlobni li trid f'ismi u jiena ħanejdlek ibni Iva. Ovvjament, ħana minna qas-punt żgħir. Ara ma tmurx titolbu l-mara tar-raġel li oħra dan. Għax jgħidlek Iva l-invern. Sewwa, imma dak kollu li għandu x'jaqsam mal-wediet talla għalik, Alla ħajdlek fejqan Iva, ħelsien Iva, maħfra Iva, prosperità biex inti tkun imbierek għax jiena diġà berriktek biex inti ma tgħix fl-iskarzezza. Iva, biex inti tgħix fil-paċi u l-imħabba. Iva. Kemm hu sabiħ Ġesu. Għalhekk jiena nitlob jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha. Aħwa, jekk taqbdu l-iskrittura waħda biss, hawnhekk Ġesu m'għamel l-ebda limiti. Hawnhekk Ġesu m'għamel l-ebda limiti. Sakemm mhijiex xi ħaġa ħażina. Dak kollu li huwa taġġid u dak li inti kapaċi temmen għalih Ġesu qed jgħidlek Iva. Jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha biex il-missier ikun glorifikat permezz ta' ibnu. Iva, jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jiena ngħidilkom Iva. X'ħadd titolbu llejla lil mulej u tiġa wedek li jekk titolbu f'ismu ħajjejlek Iva. Eżis aħwa, meta inti titlob il-Alla xi ħaġa u ma tarajiex minnu fih, xi kultant il-mulej kollu jċaqlaq nies biex jagħtik il-barka li trid int. Issejda ngħidilkom. Xi kultant ejna mill-mod inti, mulej għandi bżonn iktar flus għax mhux qed nlaħħaq mal-ħajja. Mela Alla jibgħat il-lanġi tiegħu, mela ibgħatu fil-kumpanija dak fejn jaħdem, ix-xafilja lil dak il-hemm, ix-xafilja l dik il-hemm, għamel ikkrea dik il-pożizzjoni għall-ibni, orajt ibni għandek promotions. Irrid ċertu barkiet li inti tlabthom mhux Alla maqallek le, qed jgħidlek qed naħdimhom. Għax involvu strateġija. Pastor, mulej għandi bżonn iktar xogħol għax mhux qed ikolli iktar xogħol. Mela rid inċaqlaq in-nies ġej xogħol. Mulej eħlisni mid-dejn. All right. Issa għandu ħafna modi kif jista' jħilsek mid-dejn. Jista' abbat ħu jew ħoħt, jista' abbat ċaħat fal-femmija tiegħek. U jgħidlek isment għandek bżonn xi ħaġa għax nixtieq ngħinek.
Jon kella bħalma darba kelli ġiliettilkom dil-istorja, kelli d-dejn ma' avukat kont għadni l-Amerika, kienet jaħdem li fuq il-viza dak iż-żmien. U kienet baqali xi 1200 dejn xi ħaġek. U għamilt sena niddikjara li jiena meħlus mid-dejn. I am debt free. For 1 year I confessed every day. I am debt free. All my debt is cancelled. All my debt is paid in full. Hallelujah. Wara sena ċempitlu tlus ma nsejtekx ta'. Għalli li tħabbix rasek, għalli dak ikkanċellat. Amen. Ġifir, għalek il-mulej dak li għajdlek, isimawni aħwa, kem kapaċi temmen? Daqsek kalla lest jagħmel għalik. U iktar. La enti temmen li dak li jtitlob huwa taġi, huwa skont il-kelma talla, jew skont il-prinċipi tal-kelma talla, sewwa. Ġesu qed jgħidlek, jekk inti titloba din hija tiegħek. Tiegħek. Għax jien Ġesu qed jgħidlek jien qed ngħidlek iva. U inti tgħid amen. Mela meta ngħidu fit-talba f'isem Ġesu Kristu kun infejjaq, inti ma tmux tgħid mhux qed inħoss xejn, Inti ma tgħidx, inti meta jiena jew ħadd ieħor jew int stess fuq innifsek tgħid permezz ta' ġieda Ġesu Kristu infejjaq, tgħid grazzi Ġesu, amen I receive. Amen? Halleluja. Grazzi mulej. Ħanejdilkom storja Atti tal-Apostoli kapitlu 3 vers 1 sa 8. Pietru żewġ apostli kienu deħlin sejrin għas-sija ta' talb. U huma deħlin fit-tempju, Pietru u Ġwanni, raw wieħed matub minn twelidu ma kienx jista' jimxi. Dan min jaf kemm ilu kien ilu hemm. Meta inti tkun ilek marit, jew inti tkun ilek f'sitwazzjoni li tidher impossibbli għalik, inti għandek bżonn miraklu, għandek bżonn breakthrough. Imma llum il-mulej, l-ispirtu tal-mulej għalli, dan huwa l-istaġun fejn l-iva tiegħi ħasseħ immedjat, ħasseħ instantanja. Ħafna mill-poplu tiegħi jaraw mirakli instantanji, jaraw fejqan instantanju. Halleluja, jaraw breakthrough instantanju. Sa ġimgħa ilu kien hawn ħafna minnkom il-profesiji li jattilkom. La, da ġejtu tgħidu li baset diġà saret. Xi ħadd rajt il xi ħadd qedlu qed nara ġejn flus minn direzzjoni fil-ħajja tiegħek. Salada għaddejn kien imħallas. Kombinazzjoni, jgħidilha kombinazzjoni jekk trid. Jew nkella xi ħadd ieħor. Qedtilhom qed nara ir-raġel tiegħek huwa għatiju, u rajt ikun nafa fin-natural. Imma tnara u fl-ispirtu tiegħi smajt il-kelma, ir-raġel tiegħek ħajibda jsaqsik fuq il-fellowship fuq il-mulej. Lada! Fej qatt ma saqsihom fuq il-mulej. Isaqsihom fuq il-mulej fuq River of Love. Taf kemm ġrawa fadek, għax aħna qegħdin f'dak l-aħħar ta' żminijiet. U l-Iskrittura tgħidlek li l-aħħar ta' żminijiet ħajkun hemm aċċelerazzjoni fl-ispirtu aħwa. ħafna minnkom m'għandkomx 10 snin tistennew għall-barka tiegħek, ħafna minnkom m'għandkomx iktar 5 snin biex tistennew il-miraklu tiegħek. Il-mulej jgħidlek irċievi għax jiena qed iva, issa inti tgħid l-amen tiegħek, ħalli taraw il-glorja d'Alla. Halleluja! Amen. Ejja nitolbu aħwa. Grazzi Ġesu. Jekk inti llum jagħtaw tgħidli passerina nixtieq nagħti ħajti l-Ġesu Kristu u nixtieq nkun naf żgur li d-nubieti huma maħfura u għall-ewwel darba nixtieq nagħmel din it-talba hawn xi ħadd illum jgħidini din it-talba miegħi llum għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għal idejk. Hawn xi ħadd forsi l-kol kemm minnkom diġà tgħallmu lej. Kemm minnkom tgħidli pastor jien għandi bżonn breakthrough, għandi bżonn fejqan, għandi bżonn miraklu, għandi bżonn inħeles mid-droga, għandi bżonn inħeles mill-biża, għandi bżonn inħeles minn xi ħaġa jew oħra li ħakmitni. Itlob għali, pastor, min inti għaw ġaħat iktar hawnhekk kolli dejk. Halleluja. Lest
li temmen u tgħid l-ammen tiegħek mal-mulej. Amen. Ftakar, mhux nemmen jien irċivint, x'temmen int, x'tiddikjara int, jseħħu jsir f'ħajtek, jgħidlek il-mulej jsirlek żgur. Halleluja, ejja nqumu bil-wifqa. Infatti, ħan nispiċċaw daqqa differenti llum kif bdejna. Reġija, prepara dik id-diska minn ftit sekondi oħra. U rridkom jekk inti kemm minnkom għandkom bżonn fejqan, holiday. Kemm minnkom għandkom bżonn breakthrough finanzjarju, holiday. Kemm minnkom qegħdin f'sitwazzjoni li għandkom bżonn toħorġu minnha, holiday. Irridkom illum il-fidi tiegħek iġġelek tisfen. Kulħadd jgħid it-talba warajja, intom ukoll qed issegwu minn fuq YouTube jgħid it-talba warajja missi qadis. F'isem Ġesu Kristu niddikjara li jiena tal-mulej Ġesu għas-Sid u s-Salvatur tiegħi. Aħsilni bid-dem qaddis tiegħek mulej u għamel minni kreatura ġdida. Ġeddid li ħsibijieti, ġeddid li moħħi u għatini bidu ġdid. Nikkanċella kull kelma negattiva, nikkanċella kull ħsieb ta' biża u negattività, nikkanċella kull saħta li ġiet mibgħuta kontra tiegħi, nikkanċella kull kelma firħa li qatt qalu fuqi u li qatt jien stess qed fuq innifsi, nikkanċellhom mulej millum il-qudiem ħasseħ u ssir biss il-kelma qaddisa eterna tiegħek għax millum il-qoddim jiena niddikjara dak li inti Ġesu tgħid li iva jiena ngħid għall-glorja tiegħek missier. Amen! Halleluja! Halleluja! Il-paċi magħkom intom fuq YouTube, il-paċi magħkom, God bless you, halleluja!